Ir-roħs fil-kontijiet tad-dawlu l-ilma, l-għajnuna li ser tingħata lil min jixtri l-ewwel proprjetà u s-servizz ta' child care b'xejn kienu fost l-aktar miżuri li laqtu lill-familja Tanti. Il-membri tal-familja Tanti stqarrew dan waqt żjara li għamel il-Prim Ministru Joseph Muscat fid-dar tagħhom fin-Naxxar. Il-Prim Ministru tkellem ma' waħda minn uliet il-familja Tanti li għandha impjieg part-time u qed tistenna tarbija. Bint il-familja Tanti stqarret li tinsab kuntenta bil-miżuri li jinċentivaw aktar nisa biex jidħlu jibqgħu fid-dinja tax-xogħol. Barra minn hekk fil-waqt li awgurala għal-futur, il-Prim Ministru Joseph Muscat ħeġġiġa tkompli taħdem u spjegala kif tista' tibbenefika mis-servizz ta' child care b'xejn. F'kummenti li tal il-One News, Karmel Tanti li huwa pensjonant stqar li f'dan il-baġit il-Gvern ħaseb għal kull faxxa tas-soċjetà. Talli għaġbitni nkun ta' dawlu għax qed jgħinna direttament, sewwax dak kienu nħossuh kull xahrajn aħna. U li ħaseb kulħadd, m'hemmx distinzjoni bejn il-kbir u ż-żgħir, f'kulħadd ħaseb. Kulħadd u għandek tal-karozzi li ħadu rebate lura, dawn li jieħdu child care, kollox, ħaseb ħafna f'kulħadd, fil-kbir u fiż-żgħir. Mill-kbir saż-żgħir din hija l-mira ta' dan il-baġit li permezz ta' tkabbir ekonomiku u l-ħolqien tal-ġid nagħmlu s-soċjetà tagħna aktar b'saħħitha u aktar ġusta.